waħda mill-lokalitajiet f'Malta u Għawdex li jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija. Ftit sigħat biss qabel jum il-festa jispikka nuqqas ta' tiżin fit-toroq tal-Qrendi. Huma biss ftit bandalori toddhom fuq subajk li ġew armati biss fit-triq tal-Knisja. Il-festa ta' Santa Marija fil-Qrendi mhux se tkun bħas snin ta' qabel, festa li għal din is-sena mhux se tara ċelebrazzjonijiet esterni u dan b'rispett għat-telfa ta' Joseph Mifsud li aktar minn xahar ilu tilef ħajtu wara li ndarab serjament fl-esplużjoni tal-kumpless tan-nar ta' Santa Marija fil-Qrendi stess. Joseph Mifsud ta' 27 sena mill-Qrendi stess miet wara aktar minn xahar jissielet ħajtu. Illum waslet il-festa tiegħu, festa li tant kien jaħdem għaliha, kif jgħidilna l-President tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija Qrendi, Martin Formosa. Joseph kellu il-ġurnata ta' 12 ta' Awwissu, kienet il-ġurnata tiegħu bħala nar. Imma Joseph kont issibu kullum kien, kont issibu jgħin fi kwalunkwe okkażjoni, speċjalment dak li għandu x'aqsam ma' nar, taħwil ta' kanni u ifhem. Kien persuna attiv immens. Huwa b'rispett ta' din it-telfa li din is-sena mhux qed isiru ebda ċelebrazzjonijiet esterni bħaddaq minn 3 banet differenti, il-marċ ta' nhar il-festa filgħodu u attivitajiet oħra barra li s-soltu kun jibdew mit-30 ta' Lulju. Għal din is-sena l-festa ta' Santa Marija fil-Qrendi qed tillimita ruħha għaċ-ċelebrazzjonijiet reliġjużi. La darba ħajkun il-qofol fil-ċelebrazzjonijiet interni. Intuhom daqsxejn iktar spinta qisu u jkollna aktar allura ċans li nagħmlu esperjenza ta' festa ħanajdula hekk interna jew kellha festa spiritwali kif fil-fatt supposta ħaniċċelebraw kull sena. Minflok il-purċissjoni li ssir is-soltu bl-istatwa tal-Madonna nhar il-festa fil-għaxija, din is-sena se jsir pellegrinaġġ bit-talpa d-dej organizzat bejn il-Kappillan, is-Soċjetà Mużikali Santa Marija Qrendi u l-Fratellanza tas-Santissima Sagrament.